Stimi provizorji għat-tieni kwart tas-sena juru li l-ekonomija Maltija komplet tikber b'5.9% f'termini reali u b'8.6% f'termini nominali. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li fit-3 xhur bejn April u Ġunju il-prodott domestiku gross żdied b'238 miljun euro. Matul dawn it-3 xhur il-prodott domestiku gross li bih titkejjel l-attività ekonomika qabeż it-3,000 miljun. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li l-oqsma kollha tal-ekonomija fosthom il-qasam finanzjarju, il-manifattura, it-turiżmu u l-gaming uraw titjib li kien ivarja minn tkabbir ta' 3.8% għal 12.2%. Iċ-ċifri juru wkoll li meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet, il-pagi tal-ħaddiema kienu 89 miljun euro ogħla waqt li l-profitti tan-negozji għolgħu wkoll bi kważi 107 miljun euro. B'reazzjoni, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna li nsab għall-laqgħa tal-Ecofin fi Vienna qal li tkabbir ekonomiku ta' Malta kien riżultat ta' bosta fatturi fosthom żieda qawwija fil-konsum privat li kien xprunat minn tkabbir qawwi fit-dħul tal-ħaddiema. Dawn huma figuri kbar, tfisser l-ekonomija għaddejja b'ritmu b'saħħtu ħafna u dawn mbagħad jissarfu fi flus. U f'żieda ta' flus, mhux f'pagi biss, imma f'żieda fil-pagi. Jiġifieri biss fit-3 xhur żdiedet tinqas minn 100, jiġifieri 90 miljun euro f'salarji madwar Malta u Għawdex. Il-Ministru Cicluna qal li fattur ieħor li wassal għat tkabbir qawwi kien l-andament pożittiv tal-azzjendi. Il-profitti tal-azzjendi żdiedu b'100 miljun oħra dawn fit-3 xhur biss, jiġifieri fuq rata ta' sena qed nitkellmu 400 miljun naħa u 400 miljun naħa oħra. Il-Professur Cicluna qal li tkabbir ekonomiku taħalli aktar flus fil-bwiet tal-Maltin u l-Awċin. Dawn huma żiediet qawwijin ħafna qed iħallu l-flus fil-bwiet għaliex hawn mhux biss il-konsum imma għandek il-magna tal-ekonomija qiegħda tipproduċi sew f'kull settur ekonomiku li għandna. Kull settur li tara bajnejk għandek żieda u allura huwa sinjal tajjeb illi mhux qed niddependu minn xi settur wieħed imma mifruxa u diversifikata kif għandu jkun ekonomija b'saħħitha bħal l-ekonomija Maltija. B'reazzjoni l-Gvern qal li fil-budget il-Gvern se jkompli jdaħħal miżuri biex isostni l-ekonomija ta' pajjiżna ħalli tkompli tiġġedded u toħloq aktar ġid u kwalità ta' ħajja aħjar.